Wara l-qtil tal-ġurnalisti Daphne Caruana Galizia u Jan Kuciak, il-Membri Parlamentari Ewropej fil-Kumitat tal-Libertajiet ċivili, il-Ġustizzja u l-Intern iddeċidew li jallokaw fondi Ewropej speċifikament biex jappoġġjaw il-ġurnaliżmu investigattiv fl-Unjoni Ewropea. L-MP fisem il-Partit Nazzjonalista Roberta Mezzola li wkoll il-koordinatriċi tal-grupp tal-Partit Popolari Ewropew fil-Kumitat laqad dan il-pass u qalet li l-ġurnalisti huma kruċjali biex iżommu soċjetà demokratika ħajja għalkemm jinsabu taħt pressjoni. Qalet li l-finanzjament hu partikolarment importanti għal kmamar tal-aħbarijiet żgħar li ta' sigwit jiffaċċjaw kawżi bħal dawk tal-isleb maħsuba biex waqfuhom minn xogħolhom. Il-Partit Nazzjonalista dejjem kien fuq quddiem fid-difiża tiegħu għad-demokrazija. Aħna nedejna proċess fil-Parlament Ewropew ukoll immexxi minna delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista biex nibdew nipproteġu u nallokaw il-fondi propju għal dawn il-ġurnalisti li jkunu qed jipproteġu d-demokrazija tagħna. U llum fil-Parlament Ewropew ilħaqna qbil li issa rridu nibdew niddiskutu d-dettalji dwaru biex minn miljun għal 2 miljun euro jiġu allokati propju biex il-ġurnalisti jkunu jistgħu jagħmlu xogħolhom. Dan għalina huwa il-qofol ta' dak kollu li aħna nemmnu meta nħarsu lejn demokrazija li għandha taħdem kif suppost. Il-proġett għandu żewġ għanijiet ewlenin li jappoġġja b'mod finanzjarju il-ġurnaliżmu investigattiv u jappoġġja direttament il-protezzjoni tal-ġurnalisti. Se jinħoloq fond permanenti biex jappoġġja ġurnalisti investigattivi indipendenti blan li jgħin lill-ġurnalisti jiffaċċjaw proċeduri legali u jibqgħu finanzjarjament indipendenti. Roberta Mezzola qalet li l-Parlament Ewropew jirrikonoxxi li l-ġurnaliżmu investigattiv ta' kwalità jitlob għodod u riżorsi xierqa biex jesponi mġiba ħażina madwar l-Unjoni Ewropea kollha. Dan għax il-kmamar tal-aħbarijiet u l-ġurnalisti freelance ikunu jistgħu japplikaw għal-għotja minn dan il-fond permanenti. L-applikazzjonijiet se jiġu riveduti minn tim konġunt ta' membri tal-Kummissjoni Ewropea, ġurnalisti u esperti oħra fil-qasam. Il-fondi issa jridu jiġu konfermati b'vot mill-membri parlamentari Ewropej kollha fil-ġimgħat li ġejjin.